Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisut inġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju dedikat lill-Madonna ta' Pini, liturġija tal-kelma tal-lum, it-tielet ħadd tal-Avvent. Tkellimna dwar il-ħadd tal-ferħ, qalbna tkun mimlija bil-ferħ għax waslet il-miġja ta' Ġesu. Għalhekk bitħejja għal din il-qudiesa qalbna mimlija ferħ, ejjew nippreparaw irwieħna billi narfu li għandna bżonn il-maħfra ta' Ġesu ta' xi nuqqasijiet żgħar li stajna għamilna. Fakkarkom l-qudis tal-lumija b'sufraġġju għall-erwieħ ta' Carmena, Franġisk Sultana, Joseph Spiteri u Tony Mifsud. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li jseħħilna naslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna li b'qalbna ferħana niċċelebraw dejjem b'sollenità qdisa. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħal ranċiż. Ħatifraħ fuq li tifraħ, taqbes u tanni. Seb il-Libanu jingħata lilha, il-ġmiel tal-Karmel u ta' Saron. Għad jaraw is-sebħ tal-mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda. Għajdu lil dawk b'qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn il-omja, jinfetħu widnejn it-torox, imbagħad it-zopp jaqbes bħala żiela u l-sin imbikma jinħal bil-ferħ. Jerġgħu lura il-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħidu bil-ferħ, b'ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej. Ejja mulej ħassalvana, ejja mulej ħassalvana. Il-mulej iżom kelmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjassrin. Ejja mulej ħassalvana. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa lill-milwijin. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin.
ejja mulej ħassalvana. U jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel. Ejja mulej ħassalvana. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, stabru, sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'saba kbir jistenna ifrot għażiż tal-art, sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħra. Stabru intkom ukoll, qawwu qalbkom għax il-miġġa tal-mulej hi fil-qrib. Tgegrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw, l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar. Ħuti, ħudu l-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. L-Ispiritu ta' Sid il-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba li f'qajrin. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bagħad għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qalulu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopob jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu u l-mejtejn iqumu. L-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni, xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażbat ix-xejjer mar-rieħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes fejn? Dawk li jibsu fejn fil-palazz tas-slaten issibhom. Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi, xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub: Ara jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost l-uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna ta' smewietu akbar minnu. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Tielet ħadd tar-avvent nqazzu bil-libsa vjola bil-pjaneta rosa li huwa simbolu ta' ferħ. U l-liturġija tal-kelma terġa' tkellemna dwar dan Ġwanni li tkellemna fuq fl-ewwel ħadd tal-Avvent. U Ġesu jispiċċa l-Vanġelu u b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna ta' smejt u akbar minnu. U tgħidu li f'dan il-ħadd tal-ferħ l-Evanġelu joħodna ġa ħabs taħt il-kastell
fid-dlam, Ġwanni li ħabbar lil Ġesu b'daqshekk qawwa, tiftakru fil-bidu jgħajjat fid-deżert, leħen ta' jgħajjat ħejju t-triq għax ġej Ġesu biex jażel it-tajjeb mill-ħażin bil-minġel biex jisħaq u jaqta' l dawk li huma ħżiena. F'post mudlam rajneh ħabbar b'dik il-qawwa kollha lil Ġesu u llum jiddubita. Ma tolqotkomx din. Ġwanni l-Battista li hu l-ikbar fost il-profeti imma li żar wieħed minnkom u akbar minnu. Li tonqos il-fidi ifisser li temmen. Ġwanni kellu idea ta' Ġesu differenti. Ippriedka Alla differenti mill-li ħasibu. U għalhekk isaqsilu nnifsu imma jiena lilek kellna nistennew għax jiena kelli kien qed jgħid bejnu berruħu. Tisgħu li dan kien fil-ħabs biex xapla dendla fuq rasu. Kien qiegħed jemma xi priedka illi kontra id-divorzju, kontra dak li ħal il-mart ħaddieħor u stenna li Ġesu jġib il-ġustizzja li anke hu forsi jistenna li joħroġ mill-ħabs. U ddubita Ġwanni. Però d-dubju ma jfissirx li ma baqax jemmen ta'. Anke San Tomas iddubita u li tipoġġi subaħ fil-kustat ta' Ġesu, id-dubju ifisser l-hemm il-fidi. Jekk hemm xi ħaġa li inċert minnha m'għandix dubju fuqha, 1+1 jagħmlu 2, jekk taqbad żewġ oġġetti tgħid dan u dan jagħmlu 2 m'hemmx dubju, imma l-fidi diki, il-fidi li temmen. Għalhekk Ġesu jgħidilna li żar wieħed fostkom u akbar minnu għax aħna ma rajniehx, aħna ma nissejniehx, ma ltqajniex miegħu u qegħdin hawn għax nemmnu. U hawnhekk jiġi l-punt tal-ferħ, il-vera ferħ. Għax Ġesu illi ħabbar Ġwanni u Ġesu Alla magħna, l-Emanuel. Ġesu jidħol fl-istorja mhux biex ibiddel l-istorja, imma biex jisalva lil bniedem fl-istess storja tiegħu. Ħanaraw taġ dina importanti li jenna jsalvana fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tiegħek li jsalvani. Il-mod kif ngħixina bid-nubiet tiegħi, bid-difetti tiegħi. Araw Marija miexi xaħaddit. Toħroġ tqila qabel iż-żmien periklu kbir għal ħajjita. Ikolla taħrab għax xi ħadd fettu li jagħmel ċensiment, ikolla tmur Betlem. Ġesu mhux qal din it-tifel tiegħi mela ma tmux tagħmel ċensiment lil nebatlu sajjetta u noqtlu ħalli ma jagħmilx ċensiment. Le, Alla jħalli fil-libertà, imma jmexxi l-istorja tiegħu, jinseġ l-istorja tas-salvazzjoni fil-ħajja tagħna u din napplikaw għall-ħajja tagħna wkoll. Marija, għax aħna l-milied nżejnu ħafna ta' ninsew kemm għaddew minn tbatija Marija u Ġuseppi biex ikkooperaw mal-grazzja t'Alla. U dan rridu napplikaw għall-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna mhux kull ma għandna fil-ħajja tagħna tlabnieh aħna. Ġieli jiġrulna affarijiet, disgrazzi, dbatijiet. Issa dawn jew ngħixuhom b'kooperazzjoni mal-Alla u ngħixuhom fil-paċi u hawnhekk jiġi l-ferħ vera. Jew ngħixuhom ta' nies irrabjati u ddisprati għal Alla. Ħarsu lejn Marija u Ġuseppi, jaħarbu lejn Betlem, mbagħad iridu jaħarbu lejn l-Eġittu. Taħsbux li kellhom ħajja faċli ta'. Imma Ġesu f'dik il-ħajja, f'dik id-diffikultà, wara minnu. Issa anke fid-diffikultajiet ta' ħajti, fit-tbatijiet ta' ħajti, fil-mart, fil-mewt ta' xi ħadd ħabib, forsi anke tal-ġenituri tagħna, Alla qed jinseġ il-pjan tas-salvazzjoni. Alla qed jipprova jgħidlek xi ħaġa u Ġwanni hawnhekk infixel għax Ġwanni immaġina lil Alla mod u kien mod ieħor. Imma dan ma jagħmlux inqas profeta kbir, anzi jagħmlu profeta akbar għax baqa' jemmen. Għax baqa' jemmen.
Waħda mill-affarijiet li nixtieq naqsam magħkom ukoll, it-tielet punt dan. Il-ferħ u s-silenzju tal-avvent. Il-vera ferħ u s-silenzju. Jien nħossni li fid-dinja tal-lum dawn qed jinsterqulna. Il-vera ferħ qed jinsteraq mill-mentalità tas-soċjetà tagħna. U s-silenzju kol l-avvent huwa żmien ta' preparazzjoni, ta' silenzju, ta' riflessjoni. Mentri x'nagħmlu ħanna. It-traqat nagħmluhom il-mużika, kull fejn tara mużika għaddejja, u qed jistidnuna biex nofqu nixtru. Ħadulna s-silenzju, ngħixu f'soċjetà ta' materjaliżmu. Jiena, pereżempju, tinkwetani ħaġa. It-tiżjin ftit għadek tara s-simbolu ta' Ġesu Bambejn. Ħwienet id-djar tagħna jiena l-bieraħ kont fit-terrazzin u qed nara dwar li pettu ċrif, fali l-Christmas jixxabtu, imma l-ebda sinjal ta' twelid ta' Kristu. Sirna għar minn pajjiżi oħra ħna f'ċertu affarijiet. Tmur l-Italja anke vitrina tal-ħwejjeġ, frokna tara presepju żgħir jew ġbija ta' Ġesu Bambejn, aħna xejn, aħna il-vitrini tagħna biex nbijew biss. M'hemmx dik qed nitilfu s-simbolu tal-miliet tagħna, tal-avvent, l-istennija. L-istennija ma ssirx fl-istorbju. Marija stennit il-Ġesu 9 xhur. Min jaf kemm immaġinat kif kien ħajkun wiċċ Ġesu li bent Alla. Stennitu fis-silenzju. Is-soċjetà tagħna qed tisirqilna l-avvent reliġjuż. U għalhekk u qed ittina ferħ differenti, ferħ tax-xiri, ferħ tal-infiq, ferħ li tħossok obbligat li tixtri regal għax tawk regal, għax hekk sirna. Jien ġieli spiċċajt imma nixtri regal għax inkun insejt il xi ħadd għax tagħni regal. Ma jfissirx li mhumiex affarijiet sbieħ, ta' tifhmunix ħażin ta'. Però qegħdin bil-mod il-mod ninsew il-veru sens tal-mili, il-veru ferħ. Qed nippruvaw nagħmlu ferħ ieħor li hu l-ferħ materjali. Ikliet, nixorbu, nixxalaw, imma qed ninsew il-vera ferħ. Mbagħad jgħaddi l-miliet u nerġgħu l-istess, qalbna vojta. Għax m'hemmx dak il-ferħ veru li jħalli Ġesu. Emanuel Alla magħna, il-ferħ veru. U dan għaliex u nieqafaw l-aħħar punt. Ġesu jgħidilna ħieni u min ma jitfixkelx minħabba fija. Il-miġġa ta' Ġesu tanti xi ħaġa li tmur kontra il-loġika tas-soċjetà tal-lum, illum ħadd ma jtik xejn ta' xejn. Anke fiż-żwieġ sirna inħobbok għax inħobbok. Naqsam il-flus tal-bank miegħek taqsam tiegħek. Id-dar nofs b'nofs. Allura il-loġika li Ġesu ġie fid-dinja għax iħobbok u ma jridx hemm minn għandek u jħobbok kif invint u lest li jmut għalik anke jekk inti ħadd teħbi s-sieq. Ma tinżlilniex lilna. Għax id-dinja kompletament u tant uħdusna fil-mentalità tad-dinja, illa ħafna minna jgħidu kien ma nemmix. Għax kif jista' jkunu dan Alla veru jeżistu dan ġemmi talik u mhux għax bil-Ingliż ngħidu it's too good to be true. L-aħbar it-tajba għalhekk Ġesu jgħidilna Ġwanni dak li ġralu skandalizza ruħu. Għal dan mhux Alla li pritkajt jiena. U jiena din domanda kultant għamilha lili nnifsi. Jien x'Alla qed nippritka minn fuq l-artal. L-Alla tiegħi u l-Alla illi urini minnu. U Alla li urini minnu din qatt jgħidilna jiena mħabba jien ġejt f'dik il-grotta mhux għax jinteressani imma xi nħobbok. Ġejt anke kieku ma tagħtix kasi ħaniġi, ġejt anke jekk tibqa' toffendini kuljum għax inħobbok immut għalejk xorta. Ma ġejx biex neqerdek imma ġejt biex inħobbok u nsalvak. U dan għal-vera ferħ, għoni għafaw xil-lum ftit iktar mis-soltu. Dan u l-vera ferħ jeżis ħuti tat-tielet ħadd tal-avvent, ejju nkunu ferħanin għax Ġesu ġej għax iħobbna, ġej biex isalvana, ma qatx iħares lew wiċċek, ma qatx iħares kemm għamil dnubiet, ma qatx iħares kemm offendejtu, ġej biex isalvana għax iħobbna. U dan huwa l-vera ferħ li ma jispiċċa qatt. Ikun jinfaħħar Ġesu Kristu. Jekk issa nqumu bil-wieqfa li flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kull l-ħala is-sema u l-ard
dak kullu li jidir u dak li ma jidirx. F'mlejwija Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier, bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għammin bil-wiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejti. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben. Mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubit, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis, il-mulej ġej biex iġeddet u jimlina bil-ferħ. Ntolbuh biex nilqoh kif għamlu l-fqajrin ta' Iżrael fil-waqt li ngħixu fit-tama żgura li Alla tagħna ġej biex isalvana. Ngħidulu għalhekk mulej xerret fuqna il-ferħ tiegħek. Nitolbu biex l-insara jwiżnu lil xulxin fil-kuraġġ u l-fidi fil-qawwa tiegħek li ġejja biex issalvana. Nitolbu biex iż-żgħażagħ tagħna jfittxu l-ferħ veru tagħhom f'dak li jgħinhom bħala bnedmin u mhux fid-divertiment biss u l-pjaċiri tal-mument. Nitolbu mulej xerret fuqna il-ferħ tiegħek biex ikunu ta' għajnuna u ferħ għal kull min isofri minnu b'xi diżabilità jew għaddej minn xi problema. Nitolbu mulej xerret fuqna il-ferħ tiegħek biex niksbu d-doni tal-paċenzja u t-tama fl-istennija tiegħek fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Nitolbu mulej xerret fuqna il-ferħ tiegħek. U Alla missier tal-umli u tal-foqra, insejjaħt lil bnedmin kollha biex jaqsmu l-paċi u l-ferħ tas-saltna tiegħek. Urina nitolbuk it-tieba tiegħek u għatina paċi fid-dinja u qalb safja u ġeneruża bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma noqsu qatt nofrulek bil-qima s-sakrifiċċju li bih iġġedded il-mistiera qaddisa li int waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew nirridulek ħajr u nollu lejk leħen ta' barka u tifħir Alla missier li tista' kollox li int il-bidu u l-milja ta' kollox. Int żammejt mistura għalina l-jum missija meta Kristu ibnek mulej u mħallef tal-istorja
għandu jidher fuq sħab tas-sema mlibbes bil-qawwa u s-seb. F'dak il-jum glorjużu tal-biża' tgħaddi s-sura ta' din id-dinja u jfeġġu smewiet ġodda u art ġdida. Issa huwa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex nilqgħu bil-fidi u bil-ferħ u niġdu bl-emejjel ta' mħabbitna it-tama ħinja tas-sadna tiegħu. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu flimkien mal-anġlu l-qaddisej nagħnnulek bleħen wieħed l-innu ta' glorja u ngħidu Qaddis, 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 lej Alla tal-eżerċitu, smejut l-art mimlija l-glorja tiegħek. Mbirek ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' Quddusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata xmiraj ħibati ħaj il-ħobs radlek il-ħaj birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajja, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu biex xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk għandna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xorxbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċċu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lielna li ngħidu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u għettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari niftakru fl-erweħ ta' Carmena, Franġisk, Joseph u Toni. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawn tas-sebtijiet. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-raġel ta' Ħasan Ġużeff, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk Ġesu Kristu ibnik. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Qalbna mimlija ferħ li Ġesu wasal ġej fostna ejjew nitolbu t-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek,
ikun li trid int kif is-sema ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna b'nubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-denja. Ħelisna nitolbuk mlejn minn kull denja, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek, la tħares meħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u niswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem għamlu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u niswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Il-dem ta' Kristu Ġesu.
Ringrazzjawk Ġesu ta' din it-qarbina, din il-laqgħa tagħna miegħek. Tina l-grazzja li bħal Marija f'dan is-santwarju tagħek nistennew bil-ferħ fil-qalb tagħna l-miġja tiegħek. B'ringrazzjament ta' din l-Ewkaristija, ejjew flimkien ngħidu tliet Ave Marijiet il-Madonna biex ngħixu dan l-avventek f'istennija bħal Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, s-sinjurijiet, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija, s-sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija, s-sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. U Marija li tħant fid-dinja mingħajr teba, l-għandna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr ħtija. Nitolbu. Nitolbuk mulej il-ħniena tiegħek biex din l-għajnuna qaddisa li ħadna fl-Ewkaristija teħlisna meħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Nfakrukom li l-lejla f'6:30 ikunaw lezzjo divina, jiġifieri t-tifsir tal-kelma talla ftit iktar fit-tul minn dak li nsimgħu fil-Quddisa. L-lejla ħajmexxi Patri Marcello Girlando. Imbagħad għada fil-parroċċi u hawnhekk nibdew in-novena, jista' minnkom morru fil-parroċċi għan-novena. Hawnhekk ikollna pritka fil-Quddisa ta' 8:30 u dik ta' 6:30 ta' filgħaxija. Il-miliet għalina huwa mument ta' karità. Nirringrazzjakom għax il-weekend li għadda ħafna min-nies ħadu kewba mis-siġra tal-miliet u ġibtu xi ħaġa biex inkunu nistgħu inqasmu għal karità għal familji fil-bżonn. Inizjattiva li titlaq mis-Santwarju ta' Pinu flimkien mal-Karitas Dioċesana hi li niġbru numru ta' familji mhux żgħar u nwaslulhom permezz tal-kappillani u l-arċiprieti ikla fil-ġranet tal-miliet. Ħafna nies jikkontribwixxu, tistgħu tagħtu kemm tridu, imma min jixtieq jagħti ikla kompluta tiġi bejn wieħed ieħor 25 euros. Imma kulħadd jagħti kif jista' u jagħti kemm jista' aħna nies ġenerużi, imma s-Santwarju ta' Pinu irid jibqa' jkun sinjal ta' tama u ta' karità. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawgurawkom il-ġurnata tajba. Lilek ukoll.